Hello, qegħdin l-office u għaw il-breakfast kif għedtilkom għaw tlet minni soħra fil-lift Carrie's here. Għedtilom ħatkellem bil-Malti, so ħankompli tkellem bil-Malti. Issa nġibilkom xej xaw, ħafna nies ġifieri. Rrid veru nkun konfidenti biex ma nissiex qudiem in-nies illum bil-kamera fidi u nivlogija. Imma ħanurikom xaw. Okay, the line has already started to grow a bit. Insomma sanrikom għax ħanamel xaba code switching naħseb. Oh, look at Eleni! Yeah, it's a tradition now. Yes! I have to take photo with you. With the food later. Love it. I love the dedication, Eleni. How do you know? I hang out with Mariah too How much. did you realize that's so Maltese? I think I saw a lot of you. Ah, look! Eleni and Brian wrote one in Maltese. Which one is Indonesian? This one. But This they, one? they put it wrong. Oh. This should be Natal. So much goodies. Raw naqra xaw, naf lider ħafna sawa mux ħannikul kollu issa. Ġibt l-affarijiet flok il-lunch. Hello, ħriġt nimxi flok nikol għax mandiġ ġuħ, ovvjament, għax kill breakfast bħal dak. Xorta sa għandi pretzel u bieċa hops għal-war nofsinar, jek probabli nikol xi tlieta sal-sbicċax, kilt naqra mux ħazin. Imma, it's okay. U ħriġt nimxi issa għalix xorta ħax għat nħu break, anka biex nitċalaq naqra għalix, again, ġaħosni vera memlija, u ħanġempel l-lommi u l-innanti daqtax bħalissa tkun edem. U fi nofsi għarrit nerġu kull office, għax ħajkun hemm il-coffee break, illum għamlu da xej qabel mis-soltu, għax hemm xi workshop, mbagħad fissi għandi meeting insomma. So, ma tantx nistandu, immet ħanoħroġ nimxi xorta waħda biex nitċaqlaq. Ħajaslu li iż-żewġ regali li spaskallhom jaslu llum, so bomba. Daqtek within the next hour għax irċivejt email, so tajjeb, hopefully li ieħor għax loħġi order oħra. Jerħaq jasalli, suppost tal-ħamis jasalli, imma sta naraw cutting it really close, imma hopefully it will be okay. Insomma ħanċempel l-nantu l-ommi. Coffee time. You should do like this? Għaraw il-flok li t-nara. I don't know. I just don't like seeing the extra water in the camera. Very low lighting, ġifiri. Boom. Imma ġejt il-ġim u għet nħossni għet nħaraq għalix kif jgħidu meta tkun ilek ma tmur qoddis li tħolġok nisja u ġuta nħaraq, you know. Ekk għet nħossni għax vera li ma niġi l-ġim biex nitrenja għax l-ġimma l-oħra kif tafu ġejt biex nużat treadmill flok nġri barra. Imma l-lum id xejt li ħanamil full body strength session u ħanħoda easy ovvjament għax issa id-darba li mis laħni trenja jekk tleġġimat oħra. Imma you know, naħer mix xej, forsi nifilmi xi ħaġa. Ma nafx se naraw ġibt it-tripod imma sa skontu konfidenza issa. Loser! Mux loser. Loser! Jina, il-raġel biex Ġejna mill-ġim u ma fimmi għajċej il-ġim għax bdejt nisti u għamilt zbal ukoll għax qabel ma tlaqt mix-xogħol insejt nġib il-packages li wasluli imma mhix tagħmel kont ħan nittef sweaters imma ma nistax u qed niftaħ. As I was saying, I'm not in a good mood kif qed taraw, okay? I'm not going to fake it għax deni qabżonni. Calm down. Mela, dini għal-kot li ġibt u għet nibżal mux ħatġini. Le, ġitni ta' naħseb, santuvu bi-sweater. Naħseb kif kienet smola ħjari għetu bifer ġifiri. By the way, niprofa bil-ħweċ tal-ġim għax ħana ħaselu ħanaħsilom u rrit naħsila di xorta. Sib tajb tiġini, ġumat qasir rida li tkun is-sikkata anka biex nkun nista' naqfilha. Jekk tilbes sweater minn taħt imbagħad. U it's meant to be oversized. U iżda tkunu li xtaqt. Okay, issa qiegħda good mood. Għax il-kot li ninfitter żmien ġietni. Okay, suppost dry cleaning biss. X'ġifieri kif ħanamilha dry cleaning? Okay, issa n-Google naqra kif ħanamilha dry cleaning. Ma nafx kif, ma naħsibx tagħmel dry cleaning id-dar li qed toħodon xi ħadd bil-fors. Issa naraw ovvjament kien nislib sodi. Jew issa nara nistax nixxi xi ħaġa jiena u nagħmel qabel ma mmur. Ma nafx ġewwa darba li tkun li għandi xi ħaġa dry clean li naħseb. Anyways, ħammur naħsel u ma trid nisbarazza l-sweaters li għandi minn xurin
U ma tantx għandi ġuħ to be honest għax il-breakfast illum faqani u qabel ma ġejt id-dar ħadd is-sandwich li warrabt. Wara l-breakfast ħamar nisbarazza, ħamar naħsel nisbarazza. Iftakart li rrid nieħu il-vitamini għax illum għadni qasħattom, so ħandu it-tiġiġ għamilna da wara għax daw xajnihom għall-party, spiċċajna ma sajjarnihomx għax kien hemm wisq u din ħin qed deċidejt qed mhux ħanbad insajjarhom għax daw ġa kienu friżati u ma tantx kienu jdumu biex isiru. Veru tajbin. Min għal-vertajmna li għaxajdijom, jew jambo, għal-mini u l-Olanda. Naħseb nuħu għos nikolom iżjed bil-steaks darbohra nqot immexmex. Ija, ma l-steaks nħarqu fil-forn. Mela fil-comments ta' Facebook u ċejdu li sajjart li ħan sajjar wis affarijiet għal-parti, għax ovvijament mux jirrealizzaw li dawma prifin dul-parti ġasar. U veru, ġifiri, kienem ħafni kell. Imma għat jgħidu ħajkollok il-ħela u hekk, kulħadd imsomma kelli xi comments. U jiena aħna ma naħlux, literalment kollox kilna. Kull ma baqa' fil-friża l-burgers u xi arancino assatat u kien hemm xi assatat u sausage rolls ukoll li ma sajjarnihomx, ġifieri għadhom kompletament raw friżati. U x'baqa' l-netta, kollox kilna. Il-ġabon baqa'. Ħanagħmel mac and cheese għada bih. L-għaret nibda nipjana xantella bagalja. Naw, affarijiet. Intu mun ċarri bagalja kol mister. Kienu bodostja. Għandi bżon ċarri tajb uħra l-lum ġifiri, imma ftakart li għandi pandoro li ċer panettone da pandoro plain da. Li kon ċajt minn Malta f'Novembru. So, għana qasmuħ, pero għataw icing sugar. Namillu icing sugar? Għandu? Għanna wieħed. Jek taħmal daħan xafna ma. Avolja next week nistaw nieħdu pandoro u panettone ma' Malta ġifiri. Għati xie wieħed minn tal-smart? Probabli għandhom ommi, ġa. Minn sira għu jgħobbu ħafna. Cheers. Cheers! You're welcome. Dan kevel. Ma kivele? Umbri ma nxuħ kaloriji. Jgħet tkunx dik il-persona. Sorry. Okay, so ħatkun daqxej ta' cheating din għaliex it's not the same day, illum l-erba mux it-tlieta, literalment ħanitfa l-video issa daqt, imma so l-biraħ wara dak il-klip tjana niklu l-Pandoro tajt qalbi għet l-allum vera kienet ġurnata boring u ma tfajt xej interessanti, ħanaqaf nivlogja u mux ħankopli nifilmja u ħanaqat il-klips tal-biraħ ma tal-lum u fatti ma tanċandi footage kull ma għedina issa u għek dispoint xie 7 minuti u nofs. So vera ħajkun vlog qasir, naħseb qasqat ma tfajt video daqsek qasir fuq YouTube. Imma, xġara, għetinkellem il-kamera. Titiraw, ma għandi xarri vera gravi li t-mur naħslu l-issa. Imma, għadni kem naqra xeba messagġi li rċivejt fuq Instagram u il-kommenti u kol fuq il-video li tfajt il-biraħ u vera kienem kommenti sbieħ li vera tkunu t-istennew dal-videos u vera ħassejtni guilty, you guilt tripped me, dak tip, u l-lum edha xol mid-dar. U l-tament ok, ħan zarma naqqa xej kmini u bdejt neditja bħalissa kważi l-5 u rnex li vera neditja malajr, ovvijament, għax qasbis għandi xej footage. U għet ħan uħroġ naqbdu nitfaw il-video biex għal-inqas fis-6 ikolkom xtaraw, again, veru sorry jek ħalejtilkom il-ħin video boring, imma ma nafx bdejt nħossni jisni u le film jgħid għaliex ma naqbadx nitfaw. U bdejt ngħid if I don't post, I will fail vlogmas teknikament għax ma nkunx tfajt. Ma nafx, again, naħsebet nitfaws pressure fuq in-nifsi, ma la kelli l-clips mux xorta why not. U għet tibatu li ħafna messagġi u koll li ġest tapprezzaw li l-ġranet vera jidru reali, u għajmin ovvja, għax biex xol before dak iridu jidru. U għet mux ħanuqot I overthink u nġudika li l-nifsi għalix mandi xaħda speċjali fil-video, so it's okay. U tafxiex u koll għaxet nerġa nara l-videos, ovvjament, għax kontet neditja. Il-code, by the way, deċidejt li mux ħanżomma dal-għodu, just to give an update. Erġajt provajt qoddim Daniel, li by the way, mbat irranġajna ta' just kienet tkun daċi antipatku, u għabbizom li dak il-ħin, imma it was okay. Maġġi li d-nixju ta' just jgħamil xaħġa li dak il-ħin it-tiks miegħek. Ma rrid provajta miegħu għalli li rad għaxej kbira u mezza bdejt naħseb fuq veru u asħaq inżomma veru second hand, ġifiri ma asħaq inżomma u tibqa fil-gwerdarba ma nilbisix. So, erġajt biħejta fuq Vinted u ħatfom għall-ewwel, għax bħalissa dil-code vera dan demand fuq Vinted
u irnexxi nisib waħda small, so xtrajt waħda small, pero unfortunately mhux ħadd ilħaq tasalli qabel ma ninżel Malta, so mbagħad niġborha f'Jannar meta nasal għax l-seller ittila tista' please tibatili l-ġimgħa d-dieħla flok dil-ġimgħa ħalli żgur nilħaq niġborha on time. So it's okay, plus bil-holidays u hekk forsi tkun daqsxejn iktar delayed għax ġejja mill-Italja. Meħe, so rġejt biħejta. U ma tliftx flus minnha ġifieri, so dik l-importanti. Issa nistennew l-oħra. U I mean naħseb Malta m'għandix bżonna daqshekk il-kota li issa nista' ninqeda b'ġigijiet oħra. Għandi waħda tal-leder nipprova nilbes ħwejjeġ puliti magħha. Mbagħad insomma ngawdiha f'Jannar, Frar u Marzu hawnhekk għax xorta jkun il-bart. Vera ma milċejja ġifieri wara dak il-Pandoro l-bieraħ vera kont tajjena u l-sbarazzajt. Infatti dalgħodu qomt kmin qabel xogħol u bdejt nisbarazza u fil-għaxija minflok qatt neditja il-video ir-reel li tfajt dalgħodu vera ħadli ħin madof. Video ta' 3 minuti qed nispiċċa ndum seklu neditjah. Imma it's okay għax ukoll qed tieħdu gost tarawhom ir-reels qed nitnduna u dalgħodu ommi batitli għalli ħadd titfgħu il-video tal-party għax qed tistaqsuni. Nasab għandha xi nies fuq ix-xogħol li jisakuni fuq Facebook ukoll jew fuq Instagram li qed jistennew jaraw dar-reels ukoll li vera stramba, vera funny ma kontx naf li hawn min jistennihom daw għandlu wkoll li marret għand Lady Line u l-owners tal-Lady Line insomma apparentament jafu min jiena u bdew jarawni fuq Facebook ukoll il-bieraħ jew ma nafx meta kien li wis tad-daħk. Ġifieri issa ma nistax immur Lady Line b'mod anonimu għax ħajjgħidu ejwa niftakrek meta kont żgħira tiġi hawn u settisfa fuq Facebook. Anyways, long outro imma qed biex intella daqsxejn il-minuti tal-video l-inqas u ma tkunux ftaħtuh u għamiltu like għal xejn. Megan, grazzi ħafna tal-kummenti u tal-messaġġi kollha, as I always say. U narakom għada li jiena l-għada tagħkom diġà tnejxa u tiżgħux tagħmlu like u tagħmlu subscribe u il-lejl tajjeb. Ciao ciao!